Rodrika Zoppardi ta' 42 sena li jgħix ħażabbar inżamm taħt arrest wara li tnejn filgħodu tressa l-qorti brabta mal-omiċidju jumej qabel ta' Charlotte Zammit ta' 44 sena. Fil-qorti quddiem il-Maġistrat Nadine Santlija l-akkużat ġie mixlib f'emiċidju li spara arma tan-nar f'residenza u li hu wkoll riċediv. Zoppardi li jaħdem bħala delivery driver wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih. Dan l-ewwel omiċidju għas-sena seħħ nhar is-Sibt li għadda fjum Santa Marija meta l-ħabta tlieta ta' nofsinhar daħal rapport għand il-pulizija li nstemaw tiri mir-residenza fi triq Korrado f'Ħażabbar. Intqal ir-rapport sar permezz ta' telefonata anonima wara li ntbagħat messaġġ li Zoppardi kien se jagħmel ħsara lilu nnifsu. Ġie spjegat li xejn waslu fir-residenza, il-pulizija allegatament sabu Zoppardi fi stat aġitat ħafna u rrid ikun jaf min kien ċempel lill-pulizija. Fil-qorti l-prosekuzzjoni qalet li hu qalilhom li żgur ma kienx l-eks tiegħu li skontu din ġiet ma' wiċċu u fixklitu. Imbagħad Zoppardi allegatament qal il-pulizija li fil-kamra tas-sodda hemm katavru. Bil-pulizija issibu l-vittma Charlotte Zammit mejta waqt li r-raġel ġie infurmat li kien taħt arrest brabta ma' omiċidju volontarju. Avukat tal-għajnuna legali li deret għal Zoppardi ma talbitx għal ħelsim mill-arrest iżda xtaqet li jiġi assenja psikoloġikament kienet din l-aħħar talba li ntlaqet mill-qorti. Għaldaqstant ġie ordnat li l-akkużat jinżamm fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-avukat Kejli Bonnet mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-Ispetturi Wayne Camilleri u Hannah Harmer. Il-każ jissorta.